Madwarom dar bilbis talsir li selir rijlein ulisen klim jismu jsir il-ħobs għażmien li ġej. U Kristu miet, u Kristu qam, u żmien qegħdin naraw għax fina jgħix u fina jħobb kull ħin narfu nilqgħu kull ħin narfu nilqgħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qabel xejn nixtieq nawgura lilkom saċerdoti mixburin miegħi u lis-saċerdoti kollha tad-dijoċesi tagħna kemm dawk li hawn jaħdmu fi gżiritna kif ukoll dawk li huma barra minn pajjiżna. Illum mhux biss il-jum tal-Ewkaristija u tal-ħasir tar-riġlejn imma wkoll il-jum tas-saċerdozju. U nħeġġeġ lilkom minn djarkom biex titolbu għalina s-saċerdoti. Aħna għandna 1000 difett, forsi għandna difetti iktar minn ħaddieħor. Għandna bżonn tat-talb, inroddilkom ħajr tal-iżommuna kontinwament f'talbkom. Il-mulej jinqeda bina, jinqeda bid-djufija tal-bniedem biex iwassal l-grazzja tiegħu. Ejjew nemmnu f'din is-sempliċità u f'din l-umanità li jrid Alla fil-Knisja tiegħu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija li fiha nfakru dan il-ġest hekk sublimi ta' Ġesu u fl-istess ħin hekk sempliċi tal-ħasir tar-riġlejn u tal-għoti tiegħu innifsu fil-ħobs u fl-inbit. Ejjew narfu li aħna mitimbejn ma jissoqilniex u f'qalbna nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna.
iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulejnina, mulejnina, mulej, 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 nina, flimkien. Mulejnina, mulejnina, mulej, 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 nina. Kristu, nina, Kristu, nina, Kristu, Kristu, flimkien. Mulejnina, mulejnina, mulej, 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 nina. Gloria lill'Alla filoli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. U paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġih. Inroddu lek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla sultan tas sema, Alla missir li tissa kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, min il-missir. Flimkien. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Intlit neħidnu bit-ta' dinja ħenna lina. Intlit neħidnu bit-ta' dinja il-qattal b'tana. Intli jed fuq l-lemin tal-missir ħenna lina. Għalix intu waħdek qaddis, intu waħdek mulej, intu waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Flimkien. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Nitolbu. O Alla, aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa. Meta ibnek il-waħdini qabel ma nagħta l-mewt ħalla lill-Knisja is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' l dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-mulej kellem il-Mosè u lill-Aaron fl-art tal-Eġittu qalilhom: Dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u għejdilhom: Fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżżommuh sal-14 ta' dan ix-xahar. Meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor. U tiklu hekk, għaddejkom imħażma, bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom, u tikluh bl-għaġla. Din hija l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min u l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu, jien Jaħwe. U d-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu. U jien x'in-nara d-demm nibqa' għaddej, u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jiena nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira, u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Xirrot lil mulej għal ġid kollu li għamel miegħi, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Għażiża f'għajnejn il-mulej hija l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wediet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel, qal: Dan il-kalċi u bil-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Gloria uti firli la Christu. Gloria uti firli la Christu. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej,
li tħobbu li xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Gloria ut fir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Ġwann. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja lant il-missier u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmull l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li ju kien ġie minn Alla u kien sejjer Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxiepli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Meta wasal fuq xmun Pietru u dan qallu: Int mulej taħsil li saqajja. Ġesu wieġbu: Inta lissa ma tafx qed nagħmel jien, tifhmu aktar il-quddiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li jien taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillek saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu xmun Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u raġaqat fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk ukoll għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. L-okkażjoni tal-lejla hija waħda tassew partikolari. Ejju nippruvaw bil-moħħ tagħna, bl-immaġinazzjoni tagħna immorru f'dik il-kamra ta' fuq fejn Ġesu kien qiegħed jagħmel l-aħħar l-ikla tal-Eid mad-dixxiepli tiegħu qabel ma jbagħti. Ejju nippruvaw nidħlu ftit fis-sentimenti ta' Ġesu f'dan il-mument. Jaf li se jħalli din id-dinja. Jaf li se jħalli l-ħbib tiegħu u jaf li dieħel għal dbatija kbira, għal-mewt anki jekk imbagħad kellu jqum mill-imwiet. U l-Vanġelu li smajna jgħidilna b'mod sabiħ, mod ċar ħafna li Ġesu kien konxju, kien ftiegħu, kien jaf x'inhu jiġri. Kien jaf l-ewwel qabel kollox li waslet is-sija tiegħu.
kien jaf li wasal il-moment, kien ilu il-Vanġelu kollu, il-ħajja pubblika kollha tiegħu jistenna u jħejji għal dan il-moment tas-sija, il-moment tal-glorifikazzjoni, il-moment li fih kellu jagħti ħajtu, iħobb tant lil bnedmin illi iħallihom isalbuh fuq salib biex jurihom l-imħabba u l-aċċettazzjoni anki tal-limiti, anki tad-djufija tad-dnubiet tagħhom. Għalhekk kantajna l-glorja llum. Huwa proprju mument ta' glorifikazzjoni, ta' glorja lil Alla. U għal-ogħla mument fil-ħajja ta' Ġesu, il-mument tal-imħabba infinita, l-imħabba sħiħa tiegħu. Ukoll Ġesu ma kienx konxju biss li kienet waslet is-sija, imma kien konxju, kien aware, kien jaf illi il-missier kien taħ kollox fideh. Kellu seta jagħmel kollox Ġesu. Kien setan, l-istess iben ta' Alla nnifsu. Interessanti u importanti li nibqgħu niftakru ftit dawn l-introduzzjonijiet għal dan il-ġest daqshekk imbagħad sempliċi, daqshekk kumand li jagħmel Ġesu. Ġesu kien konxju li hu kellu s-seta li kollox kien fideh. U jkompli l-Vanġelu. U li kien ħab lil tiegħu. San Ġwan jagħmel sintesi fil-qosor jiġbor il-ħajja kollha ta' Ġesu f'dawn it-tliet kelmiet. U li kien ħab lil tiegħu. Il-ħajja ta' Ġesu kienet xejn għajr imħabba kontinwa lil dawk li kellu miegħu. U li kien ħab lil tiegħu iħobbhom għall-aħħar. Jiġifieri iħobbhom b'tali mod li ma jistax iħobbhom iktar. Jgħidilna l-Vanġelu. U kif iħobbhom? Billi jagħmel dan il-ġest sempliċi tal-qadi, il-ġest tal-ħasil tar-riġlejn. Il-ħasil tar-riġlejn fil-mentalità semitika, fil-mentalità tal-Lut, kienu jagħmluh kemm l-iskjavi lil siera lejn sidinhom kif ukoll kienet tagħmlu l-mara jew l-uliet lejn il-missier jew il-mara lejn żewġha. Mela kellu żewġ tifsiriet. Kellu t-tifsira tas-sottomissjoni jien għaddej skjaf il-sir, naħsel ir-riġlejn tas-sid tiegħi. Imma kellu wkoll is-sinifikat tal-affett, tar-rabta intima tal-imħabba kif kienet tagħmel il-mara lejn żewġha jew l-uliet lejn missierhom meta jidħol lura d-dar mix-xogħol. U Ġesu jiġbor f'dan il-ġest tal-imħabba dawn iż-żewġ tifsiriet, il-ġest tal-il-sejr u l-ġest tal-affettività. U jgħidilna l-Vanġelu iqum minn fuq il-mejda. San Ġwan joqgħod attent li kważi jieħu r-ritratti ta' dak li kien qiegħed jagħmel Ġesu, ġest wieħed wara l-ieħor. Tant jidħol fid-dettall tal-movimenti kollha ta' Ġesu. Iqum minn fuq il-mejda. Kejf? Sejt il-mejda, iqum minn fuq il-mejda u għalfejn biex jaqdi. Dak li għandu l-mistednin, dak li huwa s-sejt il-mulej, dak li Alla il-missier taħ kollox fidejh, iqum minn fuq il-mejda biex jaqdi. Iqum minn fuq il-mejda u jneħħi ħwejġu, mhux biss il-mantar. Il-kelma Griega hi proprju l-ħwejjeġ, jneħħi t-tunika, il-libsa tiegħu. Ġesu eri biex jagħmel dan il-ġest hekk sempliċi u fl-istess ħin hekk nobli. Ineħħi, jagħti, għax iritu. Għandna l-istess verb li nsibu f'kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Meta Ġesu innifsu wara id-diskors sabiħ li jagħmel dwar ir-raj it-tajjeb jgħid, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu min jeddu, jiena ħajti nagħtiha għax ir-rejt ħadd ma jieħodili. U nista' nagħtiha u nista' nerġa' neħodha. Ġesu li jagħti ineħħi il-mantar, ineħħi l-ħwejjeġ, ineħħi ħwejġu. U x'jagħmel? Flok dawn il-ħwejjeġ illi jgħattu il-persuna tiegħu, il-personalità tiegħu, jgħattu dak li hu fl-essenza tiegħu, Ġesu x'jilbes? Jilbes il-fardal u jgeżbru ma' qaddu. Fi kliem ieħor jagħmlu ħaġa waħda ma' ħajtu, parti minnu. Tant jagħmlu parti minnu illi San Ġwan meta jiġi biex jirrakkonta li Ġesu jerġa' jilbes il-ħwejjeġ wara li jagħmel il-ġest tal-ħasil tar-riġlejn,
Joqgħod attent San Ġwan biex ma jidilniex li Ġesu ineħħi il-fardal. Jilbes il-ħwejjeġ mingħajr ma jneħħi il-mantar. Il-mantar mingħajr ma jneħħi il-fardal. Il-fardal isir parti essenzjali minn ħajtu, isiru innifsu. U Ġesu idur u jaħsel ir-riġlejn tal-Apostli, wieħed wieħed. Hekk jew nimmaġinaw li Ġesu arkubteh quddiem Ġuda li bijew, arkubteh quddiem Pietru li tradih u li jsiba bitqila biex jaċċetta dan il-ġest ta' mħabba. Bħalma nsibuha bitqila jien u int aħna. Ġesu arkubteh qudiemi, qudiemek, qudiemna. Fit-12 il-dixxiplu Ġesu kellu it-tipoloġiji kollha tal-bnedmejn. Kellu min kien isiba bitqila biex jemmen, kellu min kien qiegħed miegħu għal raġunijiet politiċi, kellu min kien qiegħed miegħu għal raġunijiet ta' prestiġju, kellu kull tipoloġija, kull tejp, kull motivazzjoni possibbli. Jiġifieri quddiem Ġesu kien hemm jien, kien hemm int, ħadd mhu esklus. Ħadd ma jista' jgħid jien ma kontx hemm, iwa anki int kont hemm, anki int li ma taħsibx, li ma temminx, anki int li ma tafx lil Ġesu, anki int kont hemm. U anki quddiemek Ġesu jinżel arkubteh biex jaħsillek riġlejk, biex jaħsillek saqajk. Imma jien u int kapaċi naċċettawh dan il-ġest ta' mħabba? Nemnuh verament dan il-ġest ta' mħabba jew le? Jew insibuha bitqila bħal Pietru. Meta jiġi fuq xmon Pietru, Pietru jirribella u jirreżisti. Jgħidlu int taħsilli mhux int taħsilli saqajja. Imma jien fil-każ naħsillek saqajk. Qatt ma jkun li inti taħsilli saqajja. Għalfejn Pietru jirreaġixxi b'dan il-mod? Għax Pietru għadu jaħseb bil-mentalità tal-Antik Testament. Pietru qatt ma jista' jidħol fl-ebda kantuniera ta' moħħu illi Alla li jista' kollox, li għandu kollox fidejh u li jkonxu minn din is-seta jista' xi darba idawwar fardal ma' ħajtu, idawwar fardal ma' qaddu, jinżel arkubteh u jaħsel riġlejn id-dixxipli. Le, Alla din il-ħaġa ma jistax jagħmilha. Għaliex? Għax Allu tal-poter, Alla hu setan, Alla jikkontrolla, Alla jikmanda, Alla jiġi moqdi mhux jaqdi. Din l-idea ta' Alla li għandu Pietru. Imma forsi fil-fond ta' qalbi, fil-fond ta' qalbek hija l-idea ta' Alla li għandna aħna. Alla tal-poter. Kemm hi diffiċli, kemm insibuha bitqila biex nemnu tassew, biex naċċettaw tassew illi Alla lilna jħobbna, illi Alla ġie fid-dinja biex jaqdina, biex jiservina, biex jagħmilna ħjar. Kemm hi diffiċli biex nifhmuha, biex nemnuha tassew. Kemm għadna ngħixu bil-mentalità illi aħna rridu nkunu li naqdu lil Alla, aħna rridu nkunu li nagħmlu xi ħaġa għalih, aħna rridu nkunu li nissagrifikaw lilna nfusna għalih. L-istess mentalità ta' Pietru. Imma fl-istess waqt Pietru indirettament lil Ġesu x'kien qiegħed jgħidu. Lil Ġesu kien qiegħed jgħidlu Pietru li kieku jien kontent, kieku jien kont is-sejt li mgħallem il-mulej qatt ma kont ser nagħmel dil-biċċa tax-xogħol. Qatt ma kont ser ninżel arkubtejja quddiemek int li inti sottomess tiegħi, sottomess lejja u naħsillek riġlejk. Interessanti l-idea tal-poter li hija verament infiltrata verament fid-DNA tal-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna. Din l-idea illi inti tkun aktar ma tkun, aktar għandek tiġi moqdi, aktar jridu jaqduk u tkun daqskemm għandek iduru miegħek iservuk, daqskemm għandek iduru miegħek u jaqduk. U Ġesu jaqleb ta' taħt fuq din il-loġika kollha. Jaqlibha ta' taħt fuq u lilna jfixkilna jġenninna bħalma fixkel lil Pietru. Għaliex? Noqgħdu attenti biex ma mmorrux nifhmu dan il-ġest ta' Ġesu bħala att ta' umiljazzjoni, assolutament mhux hekk. Dan il-ġest ta' Ġesu li jinżel arkubteh quddiem l-Apostli, quddiem dawk saħansitra li jiġħduh u jitraduh. Huwa l-ikbar ġest l-ogħla ġest ta' dinjità li jista' jagħmel il-bniedem. Ara ma mmorrux naħsbu li l-qadi ibaxxi lill-bniedem. F'din il-loġika ta' Ġesu, fil-loġika tal-ħasir tar-riġlejn, il-qadi mhu xajr il-valur, id-dinjità vera tal-bniedem, dak li jagħti identità u personalità lill-bniedem. Int bniedem daqskemm int tas-servizz tal-oħrajn. Int bniedem daqskemm taqdi. U interessanti,
Għax meta Pietru ma jkunx irid li Ġesu jaħsillu saqajh, Ġesu jgħidlu espressjoni li l-lum laqtitna ħafna. Jekk ma naħsillekx saqajk, int ma jkollokx taqsam miegħi. Aħna kif naħsbuha fuq Ġesu? Jekk ma tħobbx, jekk ma taħfirx, jekk ma taqdix, jekk ma tmurx il-Knisja, jekk ma inti ma jkollokx taqsam miegħi. Ġesu ma jgħid xejn minn dan. Ma jgħid xejn minn dan. Imma jgħid il-maqlub. Jekk aħna ma nifhmux kemm iħobbna, jekk aħna maħniex kapaċi nilqgħu naċċettaw l-imħabba b'xejn, l-imħabba li ma tistoqilniex li hu għandu għalina, allura ma nistgħux inkunu miegħu, ma nistgħux inkunu tiegħu. Kif jaqleb ir-raġunament tagħna kollu Ġesu? Kif jispiċċa l-Vanġelu? Ġesu jistiden lilek il-kull wieħed u kull waħda minna. Intom tgħiduli li Mallem, Rabbi u l-mulej, il-kurjos Sinjur. U tgħidu sewwa għax hekk jien, mela, jekk jien li Mallem u l-mulej, sirtilkom riġlejkom, hekk għamlu intom ukoll ma' xulxejn. Kif għamilt jien, hekk għamlu intom lil xulxejn. Imma jekk ma nħalluhx l-ewwel lilna jaħsilna riġlejna, se nsibuha wisq bitqila biex b'mod sempliċi mingħajr ħafna komplikazzjonijiet, mingħajr ħafna stejjer naqdu lil xulxejn. Nispiċċaw iva naqdu lil xulxejn, imma rridu noqogħdu nagħmlu enfasi fuq dak li għamilna. Nispiċċaw iva nħobbu lil xulxin u ngħinu lil xulxejn, imma nsibu l-modi tagħna kif nitħallsu lura. Issa aħna nsibuha bitqila biex nimmaġinaw lil Ġesu arkub teħ jaħslilna saqajna. Aħseb u wara kemm insibuha bitqila biex nifhmu tassew xiġifieri Ġesu fil-ħobs u fl-imbit jagħtina lilu nnifsu biex nikluh, biex ngħixu bih. Kemm insibuha iktar bitqila biex nifhmuha, narfuha u fuq kollox naċċettaw imħabba bħal din. Imma hekk jħobbna l-mulej. U bir-raġun illum nigglorifikaw lil Alla, li jigglorifika lill-Ibnu permezz tal-glorifikazzjoni tiegħu fl-għotja tiegħu fuq is-salib. F'dan il-lejl qaddis li fih il-mulej Ġesu qabel ma ngħata lina ħasel riġlejn l-Apostli b'eżempju ta' mħabba fil-qadi ta' xulxejn. Ejjew nitolbu lil Alla jagħti s-salvazzjoni lid-dinja kollha. Nitolbu għall-Knisja mqazza, l-arusa waħda ta' Kristu, biex l-insara jkunu maquda bejniethom fl-imħabba u jkunu tassew strument ta' mħabba għal kulħadd. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti biex jitwettqu fil-fedeltà tagħhom għal Kristu u għal dawk li l-mulej isejjaħ għas-saċerdozju biex jelbu l-biżgħat u jilqgħu bil-ferħ il-proposta tal-mulej. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għal min qed ibati fil-qalb, fil-moħħ jew fil-ġisem biex jingħaqdu dejjem aktar mas-sagrifiċċju ta' Kristu msallab u jirċievu l-faraġġ tal-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għalina biex aħna narfu dejjem aħjar id-don tal-Ewkaristija mqazza, hekk li nixxenqu għalija meta mhux possibbli niċċelebrawha u niċċelebrawha bil-qalb meta dan ikun possibbli. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nixtieq li flimkien inżidu talba għal dawk kollha li jaqgħdu fis-soċjetà. Il-gvern, l-oppożizzjoni, il-ministri, il-kelma ministru tfisser għaddej, is-saċerdoti, dawk li jaħdmu
bħalissa fis-settur tas-saħħa il-kol kemm huma dawk li jaħdmu fis-settur tal-kontroll, pulizija, soldati, dawk kollha li b'xi mod huma għaddejja. Jekk jew nitolbu għalihom u nitolbu għalina l-koll għax xi ftit jew il-koll aħna għaddejja biex inħallu lil Ġesu itebbana ftejt, jgħaddilna ftejt minn dan l-ispirtu tiegħu ta' mħabba u ta' sempliċità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattalb li qed nagħmlulek aħna u niċċelebraw l-aħħar ikla ta' ibnek qabel ma miet għalina. Għatina li nikbru dejjem aktar fi mħabbtek u li nħobbu li xulxejn kif ħabna hu biex ikun jissoqilna nissejħu dix-xibli tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Kif ħabbejtkom waslet is-sija missier qaddis biex inti Missir qaddis ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk jinnibat lilhom għax jinħabbejthom kif ħabbejtni. Jitolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li jinġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna.
u rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek bla għeda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit, imbirek min ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Missier ħanin, miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sakrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, u mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hemm madwarna, inta ftajjeb il-fidi tagħhom u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu fid-dwa ta' ruħhom jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamawhom u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek. Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Siedna Ġesu Kristu ingħata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisejn tiegħek kollha, għal-mertu u t-talb tagħhom, enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek, aħna nofruwilek fġieħ il-jum illi fih Siedna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek u ittaqa' qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għawl il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr birek qasam taħal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, reġa' rat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana jentu salvatur ta' dinja, għax bis-salib u l-qawwin tiegħek inti dejtna. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerta tal-qaddej ġustijek qabel, is-sakrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sakrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Takar mulej għaddejja ftijek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u għedin jistriħu fil-raqda taslim. Ħenna għalijom mulej u għatirilom il-dawk kollha li jistriħu fi Kristu, il-ena u d-dawl istim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fix-xirka tal-ħniena tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin Apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stiefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha, daħħalna fir-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu Sidna bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew minn djarna nħossuna maqudin flimkien bħala familja waħda li għandha missier wieħed induru lejh fiduċja sħiħa ngħidulu. Missierna li inti fis-smewien. Tiġi saltna, ikun li tritien kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf tal-la li tneħħi dnubiet tad-dinja. Flimkien? Ħenna lina
flimkien. Henna lina Haruf talla li tneħid nubit ta' dinja Atina l-paċi int. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, danu l-ikel li sostnina, li mantnina, danu li jerfa fuq l-ħtija tagħna, ħenjina aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nadurak bil-ima Alla li tinsab Moħbija unqudimi taħdawni ġbijat Lilek qalbi kolla għan friġlejk natik Meta naħseb fuqek ħsibi nitlef fik Lajn li dejn it-toma lilek ma jħossux Iżda biss bli spajna għala ma nemnux Nemmen li għalilna li bent għal-mulej xejn mu iżjed minnu mil-klim tal-fedej. F'dal-mument minn ġewwa djarkom nistedinkom sabiex tingħaqdu ma' din il-mejda tal-Ewkaristija u bix-xewqa iġġeddu din it-tqarbina sagramentali tagħkom illum. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistħoqilna li ssieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla issa sejra tkompli bil-lejl Ewkaristija, sejra titwassal fl-altar ta' ripożizzjoni sabiex matul dan il-lejl u fin-nofsinhar ta' għada
inkunu nistgħu fil-preżenza tiegħu nisru fit-talb fi kliem Kristu nnifsu biex ma nidħlux fit-tiġrib quddiem il-ġrajja tas-salib li hija ta' Kristu u ta' kull wieħed kull waħda minna. Għaldaqstant issa wara l-quddiesa fil-ħin ta' 8 l-katedral jiftaħ sal-11 tal-lejla għal dawk li jixtuq jiġu jitolbu fiskiet fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija. Għada filgħodu l-katedral jiftaħ fis-6 u jibqa' miftuħ sal-ħin ta' nofsinhar. Inħeġġeġ lill-familji kollha sabiex mhux biss ikomplu dan it-tridu tal-għid fit-talb, fil-ġabra, fil-familja, issegwu minn ġewwa djarkom dawn iċ-ċelebrazzjonijiet, imma partikolarment għada bis-sawma u l-astinenza penitenzjali fil-jum tal-passjoni tal-Mulej Ġesu. Fit-3:30 nerġgħu ninaqdu permezz tal-mezzi soċjali tal-parroċċa, permezz ukoll ta' Shake TV għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-passjoni tal-Mulej Ġesu trasmessa diretta minn dan il-katedral tad Djoċesi tagħna. Achieve the nap gismo
nara